Il-Prim Ministru Robert Sabela spiċċa jitkarrab mal-partitarji tiegħu biex jibqgħu kalmi. Dan fid-dawl tal-inkwit intern li qed jaffaċċja il-partit tiegħu stess, speċjalment fil-qalba taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Appell importanti ħafna ma jkunx hemm xi ħadd li jaqa' jew jipparteċipa f'xi forma ta' provokazzjoni. Ejja nibqgħu nkunu poplu kif konna f'dal aħħar snin illi kapaċi jpoġġi madwar il-mejda tal-ikel u jitħadded dwar fehmiet differenti. Dan l-appell wasal fl-istess żmien li Manuel Kuxkiri qed jibqa' jħeġġeġ lin-nies sabiex jinżlu il-Belt Valletta dakinhar il Joseph Muscat jitressaq il-qorti. Fis-Siġiewi fejn in-nies jinsabu diskustati bit-tmexxija tal-Kunsill, Robert Sabela tkellem ukoll fuq l-importanza tas-sajjieda u s-settur tal-agrikoltura u saħaq li dawn jeħtieġu li jkunu appoġġjati. Dan meta Robert Sabela għażel li jagħti daqqa ta' ħarta lill-bdiewa u s-sajjieda meta l-iskema stabbiltà inkludit biss prodotti ta' ħaxix friżat u ebda prodott frisk mill-leliq tagħna. Il-fondi Ewropej fost fondi nazzjonali wkoll huma dawk li tuża biex tinċentiva is-settur tal-agrikoltura, tal-bdiewa. Is-sajjieda, żewġ setturi illi tant huma kruċjali għal pajjiżna l-ewwel qed minħabba l-kwistjoni tas-sigurtà tal-ikel. Waqt din l-attività tkellmet ukoll il-Viċi Sindku ta' Ħalaxa li semmiet kemm ix-xogħol tal-allima huwa xogħol imprezzabbli. Xogħol li sfortunatament mhux qed jiġi apprezzat mill-Gvern ta' Robert Sabela e kif jidher li għadu ma ntlaħaq l-ebda qbil dwar il-pakkett finanzjarju tal-edukaturi. L-allima tagħna u dak kollu li jagħmlu ma' wliedna insellmilhom minn hawnhekk għaliex ix-xogħol tagħhom huwa imprezzabbli. Intant Robert Sabela saħaq li l-Ukrajna ma għandix titħallaq tidħol fl-Ewropa qabel il-konflitt bejn dan il-pajjiż u r-Russja ikun intemm. Dan qalu waqt li fl-istess serata preżenta il-manifest tal-partit tiegħu għall-elezzjonijiet Ewropej. Imma li inti jkollok anka pożizzjoni bħal dik tal-President tal-Parlament Ewropew u li mill-ewwel iva tissieħeb mill-ewwel l-Ukrajna. Huwa dawk illi jaqbel ukoll il-pajjiżna li jkollok sħubija immedjata bla ma wieħed iqis ir-riperkussjonijiet. Bil-kumplament tad diskors f'din l-attività li fih nieda l-manifest ikun ibbażat fuq il-fondi Ewropej li Malta qed tgawdi minnhom grazzi għall viżjoni ta' Gvern Nazzjonalista.